Karmel Kallejja minn Bormla li għandu diffikultà fil-vista jinżamm arrestat wara li spara fuq żewġ tirġiel li allegatament attakkaw f'daru stess. L-ispettur Melvin Zamit akkuża li raġel ta' 55 sena li ġar arma li spara arma f'żona residenzjali li kiser il-paċi pubblika, li juża lingwaġġ oxxen fil-pubbliku u li jinsulta, għeddet u attakka lil żewġ vittmi kif ukoll li kien reċidiv. L-inċident seħħ fis-6 ta' Jannar qrib ir-residenza ta' Kallejja stess. Fl-isbarra r-raġel der jotor fuq saqajh u mistoqsi x-xogħol jagħmel u wieġeb li ma jaħdimx għax mhuwiex f'saħħtu. Peter Paul Zamit li qed jidher għall-akkużat qal li Kallejja kien qed jiddefendi ruħu fil-ħin li spara u spjega kif ir-raġel għandu diffikultà fil-mixi u fil-vista u lek ma jistax lanqas jiddefendi ruħu f'daru stess, allura verament ma jkun fadallu xejn. Minkejja l-istat fraġli tar-raġel it-talba għal ħelsien mill-arrest tiegħu ġiet miċħuda għaliex iż-żewġ xhieda l-oħra ma telgħux jiġdu. Issa iż-żewġ allegati vittmi se jkunu qed jitħarku biex jiġdu fil-qorti.